se jkun magħruf bħala il-Fgura District Park jew Park l-Inħawi, il-proġett li daħlet għalih l-Aġenzija Project Green fil-Fgura. Medda kbira ta' art abbandonata li fija ammont ta' skart u nuqqas ta' sigurtà qed tinbidel f'park bil-ħsieb li l-Fgura tingħata nifs ġdid. Project Green ser tiffoka fuq titjib ambjentali taż-żona u fija ser tinkorpora żoni għal attività fiżika, żoni pedonali u aċċessibbli għaċ-ċiklisti kif ukoll għal persuni bi problemi ta' mobilità. Fi żjara l-andament tax-xogħlijiet li bdew mal-art ingħatat lill-Gvern, il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li l-Fgura ilha snin ta' esperjenza tniġġis fl-arja u għalhekk il-Gvern qed jimpenja ruħu li jżomm mal-wegħda li jipprovdi spazji miftuħa f'10 minuti mixi u stmat li minn dan il-proġett ser igawdu mal-11,000 resident. Wieħed mill-ikbar suġġerimenti li kont qed nisma' propju min-nies tal-Fgura kien kemm għandhom bżonn spazju miftuħ qrib tagħhom fil-lokalità. U bix-xogħol li għaddej hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar issa żona ta' kważi 50,000 metru kwadru li ser tkun qed tiġi mogħtija lin-nies fejn qegħdin naraw wieħed mill-ikbar parks fil-pajjiż fin-naħa t'isfel tal-pajjiż għaliex il-pjan tagħna huwa li dan il-park jingħaqad ukoll mal-Park ta' San Clement li hemm f'Ħażabbar. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej, Stefan Zrinzo Azzopardi, qal li parti sew mill-investiment totali ta' 4,200,000 euro għal Park tal-Inħawi ser jitħallsu minn fondi Ewropej. Dan il-proġett għandu is-sosten ta' fondi Ewropej b'investiment ta' madwar 3 miljun euro ta' fondi Ewropej bris dan il-proġett. F'dan il-park se jitħawlu aktar minn 350 siġra ġdida li ser jissaqqew minn żewġ ġibjuni ġodda u sistemi ta' immaniġġjar tal-ilma. Andrea Saliba, il-Project Manager ta' Project Green, qalet li kif tagħmel f'kull proġett ieħor, l-Aġenzija konsultat ma' residenti biex il-Fgura tgawdi minn spazju miftuħ fejn it-tfal ikunu jistgħu jiġru f'ambjent sigur, ikun hemm żoni għal picnics u post fejn l-anzjani jaqgħu ħin ta' soċjalizzazzjoni.